fid-dar. Aħna nilqgħu lill-anzjani fid-dar nservuhom b'imħabba u rispett sa tmiem il-ħajja. Fid-dar jinsabu 70 residenti li kemm jista' jkun dejjem naċċettaw dak li għandhom dħul baxx finanzjarjament ma jistgħux imorru post ieħor. Fid-dar jinsabu ħafna morda li għandhom bżonn ta' ħafna għajnuna u għalhekk għandna impjegati kwalifikati magħna biex bekk inkunu nistgħu nakkumpanjaw mill-aħjar lill-anzjani matul il-ġurnata u nofrulhom sigurtà u preżenza bil-lejl u bin-nar. Bil-għajnuna tal-Alla ta' provvidenza tiegħu flimkien mal-għajnuna tagħkom u tal-benefatturi nistgħu inkomplu l-appostolat u l-vokazzjoni tagħna għalhekk aħna qegħdin nitolbu l-għajnuna tagħkom. Nirringrazzjawkom ħafna tal-offerta tagħkom nwedukom it-talb tagħna għalikom u għall-familji tagħkom skont l-intenzjonijiet tagħkom flimkien mal-komunità u mar-residenti fid-dar. Fit-tmiem il-qudiesa nkunu ħdejn il-bibien ta' barra biex nirċievu l-offerta tagħkom. Il-Mulej berikna l-koll u grazzi ħafna lil kulħadd. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Siedna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Ġbarna hawnhekk f'dan il-jum tal-mulejju mill-ħadd biex niltaqgħu ma' Ġesu fl-Ewkaristija. Nitolbu lil Alla lil dan Ġesu li jinżel fuq l-artal għall-imħabba tagħna biex nkunu denji biex nirċivuh. Dan nagħmluh billi nitolbu maħfra, billi nippreparaw irwieħna qabel din l-Ewkaristija. Illum il-turġija tal-kelma tkellimna dwar l-għażliet fil-ħajja tagħna. Kemm hu importanti li nagħmlu għażliet tajba. U distallum hija b'suffraġġju għar-Roħ Michael Mejla. Għalhekk bi preparazzjoni għal din l-Ewkaristija ejjew nirrikonoxxu li għandna bżonn il-maħfra tal-Alla u nitolbu maħfra. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-sieb, bil-kliem u bil-għamil, billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-għola ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missieli tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bejn il-missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja
int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna lina, għaliex inti waħdek Qaddis, inti waħdek Mulej, inti waħdek fl-ola Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Nitolbu. U Alla li tħares lil min jittama fik mingħajrek xejn ma jiswa u xejn ma hu Qaddis. Kattar nitolbuk fuqna l-ħniena tiegħek u kun int li taħkem fuqna u tmexxina ħalli neqdew tajjeb bil-ġid li jgħaddi. Hekk li narfu norbtu ruħna minn issa mal-ġid li jibqa' għal dejjem. Dan nitolbulek bibnek Ġesu Kristu Siedna li hu Alla miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb ta' Slaten. F'dak iż-żmien f'Ġibon il-mulej der lil Salamun fil-ħolm bil-lejl. Itlobni x'natik qallu Alla. U wieġbu Salamun, mulej Alla tiegħi lili għaddej tiegħek għadek kemm qedni sultan flok David missieri. Iżda jien għadni daqsxejn ta' żagħżugħ, bla naf mnejn għandi ngħaddi. Il-qaddej tiegħek sab ruħu f'nofs dan il-poplu li intażilt, poplu hekk kotran li ħadd ma jista' jgħoddu jew qisu. Agħti għalhekk lill-qaddej tiegħek moħħ ħafif biex jifhem, biex jista' jmexxi l-poplu tiegħek u jara fit-tajjeb mill-ħażin. Għax inkella min jasal biex imexxih dan il-poplu tiegħek ta' kotra kbira. Il-mulej ħa gost li Salamun talab din il-ħaġa. Għalhekk qallu Alla, la darba tlab din il-ħaġa u ma tlabtinix omor twil jew għana jew il-ħajja tal-edowa tiegħek, iva, talli tlabt li taraf tifhem kif għandek tmexxi, hawn jien se nagħmel kif qed int. Qed nagħtik moħħ għaref u għaqli, hekk li ħadd qablek ma kien hawn bħalek u anqas warajk ma jkun hawn. Il-kelma tal-mulej, ir-rodżu ħar lill-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien kemm inħobba l-liġi tiegħek mulej, ngħidu flimkien kemm inħobba l-liġi tiegħek mulej. Mulej, dan u semi li nħares il-kelma tiegħek. Aħjar għalija il-liġi ta' fommok mill-eluf ta' flejjes tad-deheb u l-fidda. Ngħidu flimkien kemm inħobba l-liġi tiegħek mulej. Tkun it-tieba tiegħek il-faraġġ tiegħi skont il-weda li għamilt mal-qaddej tiegħek. Tiġi fuq it-jubitek biex ikolli l-ħajja għax il-liġi tiegħek il-għaxqa tiegħi. Ngħidu flimkien kemm inħobba l-liġi tiegħek mulej. Għalhekk inħobb il-kmandamenti tiegħek aktar mid-deheb l-aktar fin. Għalhekk jien nimxi dritt fuq il-preċetti tiegħek u nobgħod kull triq qarrieqa. Ngħidu flimkien kemm inħobba l-liġi tiegħek mulej. Tal-għaġeb huma l-preċetti tiegħek, għalhekk tħarrishom qalbi. It-tifsir ta' kelmtek jagħti d-dawl, ifhem lil min ma jafx. Ngħidu flimkien kemm inħobba l-liġi tiegħek mulej. It-tieni qari mill-littra ta' San Pawl Apostolu lir-Rumani. Ħuti, aħna nafu li Alla ma' dak li jħobbu u ma' dak li msejħin skont il-provvidenza tiegħu f'kollox jaħdem id fit għal-ġid tagħhom. Għax lil dawk li hu għarrafhom mill-bidu ippredestinhom ukoll biex jieħdu sura fuq ġbija ta' ibnu, ħalli dan ikun il-kbir fost ħafna aħwa. Lil dak li predestinhom sejħilhom ukoll, lil dak li sejħilhom iġġustifikhom, lil dak li mbagħad iġġustifikhom iglorifikahom ukoll. Il-kelma tal-mulej.
Infaħrek missier sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ tassartna u rejtom li xkejknin. Il-mulej ma'kom qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: is-saltna ta' smewiet tixbaħ lil teżor moħbi falqa li wieħed raġel isibu u jaħbih u kollu ferħan imur ibeħ kull ma jkollu jixtri dik il-għalqa. Tixbaħ ukoll is-saltna ta' smewiet lil wieħed negozjant ifittex ġawar fin. Meta sab ġawra tiswa ħafna, mar beħ kull ma kellu u xtara lila. Tixbaħ ukoll is-saltna ta' smewiet lil xibka mitfuqa l-baħar li fiha jinġabar minn kollox. Meta timtella jitellewha x-xatt u jgħodu bil-qiegħda, jiġbru fil-kannestri dak li hu tajjeb u jarmu l-ħażin. Hekk jiġri fit-tmiem id-dinja, l-anġli joħorġu jifirdu l-ħżiena mill-ġusti, jixtħuhom fil-ħuġġiġa tan-nar. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-tażżejż tas-snien. Kollu fimtuh dan, iva qalulu, u qalilhom. Għalhekk kull kittieb li jkun sar dixxieplu tas-saltna ta' smewiet jixbaħ lil wieħed sejt li mill-maħżen tiegħu joħroġ sew il-ġdid u sew il-qadim. Il-kelma tal-mulej. Min jaf kemm il-għażla għamilna fil-ħajja tagħna u kemm għażliet nagħmlu ta' kuljum. Ħajja tal-bniedem ta' kuljum nażlu. Nażlu niġux il-knisja, nażlu li ma' qudiesa niġu, nażlu x'ħin inqumu, nażlu x'ħan jieklu. Hemm diversi għażliet fil-ħajja tal-bniedem, hemm dawk li huma importanti ħafna u dawk li huma inqas importanti. Il-liturġija tal-kelma llum tkellemna dwar dawn l-għażliet u tibda mill-ewwel lezzjoni meħuda mill-ktieb tas-Slaten. Naħseb kulħadd sema b'Salamun l-erf li kellu. Alla ta' ħażla. Għallu x'tażel, għallu għejdli li trid intejk u nagħtik. Salamun kien għaref mhux għax biss Alla għamlu għaref ta' wara li talbu x'talbu, ma talbux il-ġid. Ma talbux li jkun ref saħtu u li l-Alla din uġbitu. Ħaġa li laqtitni ħafna kienet din. Talbu li jara fit-tajjeb mill-ħażin. Għax inkella ma jasalx biex imexxih dan il-poplu tiegħek qallu. Nażel it-tajjeb mill-ħażin. Se tgħidu li mhux kull għażla hija bejn it-tajjeb u l-ħażin kif naraw fil-Vanġelu, ċertu għażliet huma bejn it-tajjeb u inqas tajjeb. U kollha kemm aħna nafu nażlu ta' fejn tiġi fl-affarijiet tad-dinja kollha kemm aħna nafu nażlu x'inhu tajjeb. Kollha kemm aħna. Il-liturġija tal-kelma San Mattew jirrakkontalna 3 paraboli llum. Mela rajna l-Salamun li fl-erf tiegħu għażel li jkun kapaċi jmexxi blaqal, bimħabba, li jkun kapaċi jagħżel it-tajjeb u l-ħażin. U fil-Vanġelu tal-lum għandna 3 paraboli. L-ewwel parabola ta' dak il-bidwi illi jiskopri jew jisma' jew qalulu illi f'dik l-għalqa f'dak il-post hemm teżor moħbi. U x'għamel dan? Ħa riskju kbir. Għax li kellu kienu jirrendulu xi ħaġa żgur. Ġifieri kienu tajbin, għalhekk qedtilkom kultant l-għażliet huma bejn it-tajjeb u aħjar mit-tajjeb jew l-aħjar tat-tajjeb.
ħa riskju beħ li kienu jirrendulu briskju li f'dik l-għalqa li jixtri u kienet tiswa ħafna kien jingħad li kien hemm teżor jitlef kull ma kellu. Imma ħa riskju. L-istess it-tieni parabola, wieħed li jbeħħ il-ġawar għax dak in-nar id-djamanti kienu għadhom ma jeżistux ta' il-ġawar, il-perli. Jaf kemm kellu perli dan u kien ibeħħ u jinnegozja fihom u raja u iltaqa' ma' din il-perla li qatt ma kien rab bħala. Beħħ il-perli kollha li kellu biex tara dik li kienet l-isbaħ u l-aħjar. U fit-tielet parabola Ġesu jgħidilna li fil-ħajja tagħna rridu nażlu dik ix-xibka li tintefa' fil-baħar tiġbor kollox u s-sajjieda fl-aħħar jgħodu jażlu t-tajjeb u l-inqas tajjeb. Dak li jagħmel ftit brodi u ftit għaljotta ngħidu blawċi tajba u dak li jagħmel għaljotta inqas tajba. Sa dan kif napplikaw għalina? Jien fil-ħajja tiegħi x'inniġi biex nażel? X'qiegħed nażel? X'qiegħed nażel għalija? Aħna mdawrin f'dinja li bombardjati bil-reklami, bil-posters, bl-attivitajiet, speċjalment fis-sajf, bombardjati. Hemm għażliet li torganizza l-Knisja, hemm attivitajiet li jorganizzaw. It-tnejn tajbin. It-tnejn tajbin. Din fakkarni fl-istorja ta' Marta u Marija. Marta kienet qed tagħmel it-tajjeb, kienet qed tlesti l-ikel għal Ġesu. Kienet qed tagħmel xi ħażin, anzi, tant kienet qed tagħmel tajjeb li marret din Ġesu qaltlu jgħidilha naqra lill-oħti din ħsiba biex tisma' lilek biss u toqgħod bil-qiegħda ma titagħmel xejn. Alla għażlet l-aħjar u mhux ħajitteħdilha. Issa anke fil-ħajja tagħna, hi mhix qed ngħid li ma mmurrux ta' niddevertu ma nagħmlux barbecues u ma noħorġux. Però tajjeb kultant naraw x'nażlu għalina u għall-familji tagħna u għal uliedna. Jien bħala saċerdot x'qiegħed nażel għalija? Dejjem id-divertiment? X'qed nitolbu lil Alla? Qed nitolbu illi bħalma għamel Salamun jagħtini l-erf biex aħna nitolbu ħafna affarijiet ta' lil Alla biex nkunu f'saħħitna, biex ma nimordux, biex ikollna l-ġejd, biex uliedi jkunu sewwa u jimxu l-qudiem, huma affarijiet tajbin. Tifmunix ħażin huma affarijiet tajbin u nagħmlu sewwa nitolbuhomlu. Kieku nistgħu nitolbuha mula jagħmel li ma mmutx, nibqa' ngħix. Ma jekk hemm xi ħaġa ċara u ċerta ilha ħammutu. U din ħanejt xi ħaġa fuqha il-Vanġelu ilu tliet tiħdud jgħid fuq l-għażla li jagħmlu l-anġli u aħna l-qasisejn iħobbu noqogħdu naqra lura biex ma nbeżżewx in-nies, ma dan mhux għax tbeżza ta' il-Vanġelu kollu kemm hu qalu Ġesu, mhux nofsu, għalinna ċaru tont li fl-aħħar ħajkun hemm l-għażla bejn it-tajjeb u l-ħażin. U jekk hemm xi ħaġa ċerta fil-ħajja tagħna hija li jiena u int ħammutu. Nista' nitolbu lil Alla biex ma nixjieħx u ma nimratx u forsi jaqlanna ċertu grazzi, imma aħna hawnhekk passaġġ. Dan mhux biex nibżgħu ta' imma biex narfu ngħixu, narfu nagħmlu l-għażliet tagħna. Taħsbux li qed ngħidlek biex inbeżżakom għax nibża mill-mew daqskom. Għax jiena bħalkom mhux tajjeb biss nagħmel, ġelli niżbalja wkoll. Ġifieri il-ġudizzju tal-la kulħadd jibża minnu ta'. U jien taf qudiem Alla waħedna ħankunu ma nistax iwaħħal fl-isqof tiegħi ta'. Għajdlu għax l-isqof dakinhar dejjaqni u tellaħħom li jew għax il-mara tellathom li. Jew għax int u hu ħadkunu biss. U kull wieħed irid jirrispondi għalem ilu. U ma tistax taħbi xejn għax kollox jaf. Dan mhux biex inbeżżakom, imma biex l-għażliet nagħmluhom aħjar. Jien meta nżomm dan ġo moħħi, l-għażliet nagħmilhom aħjar. Tinsewx li mill-għażliet tagħna jiddependu ħafna oħrajn ukoll.
bħal mumma l-mara u r-raġel tagħkom u liedkom. X'għażliet qiegħed nagħmel quddiem il-wiedi u għal uliedi. L-għażliet tiegħi jirriflettu biss il-ġid tad-dinja jew qed nagħmel għażliet li jirriflettu il-valuri tal-persuna, il-valuri tal-imħabba, tal-vera mħabba. Tisewx li bl-għażliet tagħna qegħdin nagħmlu priedka għal dawk ta' ħaddieħor. Ktaraw il-fader għaddej b'xi Ferrari, tgħidu prosit dan, eżempju tajjeb jagħti, m'għamilt l-ebda priedka imma. Jiġifieri ifhmux qed ngħid ta' bħalma intom taraw fina kultant mhux eżempji sbieħ, anke intom bil-ħajja tagħkom nistgħu nagħtu mhux eżempju sbieħ lil uliedna. Għax jiddependi kollox mill-għażliet. Kollox mill-għażliet li nagħmlu. Jiena llum dan li nixtieq nagħmel ta' li nitolbu lil Alla f'din l-Ewkaristija biex itina d-dehn bħalma dal Salamun nażlu t-tajjeb mill-ħażin. U l-aħħar puntu nieqafaw. X'inniġu biex nażlu l-għażliet kollox huwa tajjeb. L-uniku ħaġa noqgħdu ftit attenti għax ix-xitan brikkun. Ix-xitan naqbdu l-istorja tiegħu hija storja però fiha ħafna tagħlim tajjeb. X'qalla lil-Eva? Ma qallix kul it-tuffieħa u tisħet u tkun misħuta, qalla kul it-tuffieħa u ssir daqsalla. U li hekk jagħmlilna x-xitan ta' jippreżentalna l-ħażin imlibbes ta' tajjeb u jitħaq bina. U hemmhekk iridu nitolbu la għall-Alla għax il-ħażin ix-xitan għax ħadd minna jik ngħidlek hawn mit-tazza fuq il-mejda u tnemm minnhom fihom il-valenu tissogra toħodhom. Le, tissugrax tieħu dak ir-riskju. Imma x-xitan jgħidlek kollox tajjeb anke din ta' tajba t-tuffiħa tajba għalik il-ħafna flows u li tgħixha għal flows tiddeverti tant u tgawdi tant jippreżentajilna bħala tajjeb u aħna nibelewha. Għax il-bniedem qatt ma jrid jagħżel il-ħażin, għax mhux iblaħ il-bniedem imma x-xitan il-ħażin jagħtih u libsu t-tajjeb. U noqgħdu attenti għax ix-xitan l-ewwel itilifna l-paċi ta' qalbna b'affarijiet żgħar ta' jew xi ħaġa fuq ix-xogħol jew forsi kelma żejda fil-familja. U mbagħad xi nitelfek il-paċi issa kemm ikunu fil-paċi u fil-grazzja t'Alla diffiċli biex iwaqqek fidnu imma mbagħad affarijiet żgħar, 4 affarijiet żgħar f'ġurnata taqa' qisek u f'xi dwejjaq x'dinja dejn, mbagħad jibgħatlek it-tentazzjoni l-kbira x-xitan u jsibek naqra imdejjaq u jkaxkrek. M'iniex ngħid change date. Tafuhom, tafu llum drajtu kif jaħdem ix-xitan bħalma drajt jiena noqogħdu attenti għax ix-xitan li aktar minna ta' nitolbu lil Alla għalhekk jagħtina d-den biex nagħmlu dawn l-għażliet tagħna li ma ndewwimkomx. Nitolbu lil Alla għalhekk f'din l-qudis biex jagħtina dan l-għaqal li ta' anke lil Salamun biex inkunu kapaċi ngħixu u nagħtu eżempju ta' nsara tajbin. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. U bil-wieqfa biex flimkien nisqarru dak li nemmnu fih u ngħidu jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. F'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla mnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel u mhux magħmul, natura waħda mal-missier beħ sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni. Salbuha għalina bada taħt Ponzu Pilatu mietu difnuh fit-tielet jum għam minn belwiet skont il-kodba mqazza u tal-assema u qiegħed fuq l-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix biem fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum u mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem b'fom il-profeti fi knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda għal-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-wiet l-ħajja ta' żmien li ġej. Nresqu talbna lill-missier li dejjem jagħtina dak kollu li neħtieġu. Kun mulej mal-Knisja tiegħek sabiex tkompli twassal il-kelma ta' ibnek lil bnedmin kollha nitolbu.
Tolbuk mulej għaż-żgħażagħ Maltin u Għawċin ser jieħdu sehem fiċ-ċelebrazzjoni tal-Jum Dinji taż-Żgħażagħ ġewwa Lisbona fil-Portugal sabiex jifirħu verament li Kristu huwa l-akbar teżor ta' ħajjithom nitolbu. Illum jaħbad it-19 anniversarju mill-mewt tal-għaddej tal-Alla Dum Michel Attard nitolbu biex kif huwex il-misteru tal-Eid bi spiritwalità qawwija aħna wkoll insaħħu l-fidi tagħna fis-sebħ tal-qawmien mill-imwiet nitolbu. Nitolbuk mulej biex il-kawża ta' beatifikazzjoni tal-għaddej tal-Alla Dum Michel Attard tkompli mixja l-qudiem permezz tat-talb l-interċessjoni tiegħu nitolbu. Tolbuk mulej għall-familji tagħna biex isseħħ fihom il-paċi u dejjem jibqgħu jinħabbu ma' xulxin nitolbu. Ilqa' mulej it-talbiet tagħna u għamel li Kristu jkun tassew l-għażla fundamentali ta' ħajjitna u xejn ma jifridna minnu. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Benedetto. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missi li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerti li qegħdin nagħmlulek mill-ġid li inti tajtna bejt miftuħa u bil-qawwa tal-grazzja tiegħek għamel li dawn il-mistieri tas-sema jqadsuna fil-ħajja ta' issa u jwasluna fil-għena ta' dejjem bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna l-fuq, nizzuħħajr il-mulej Alla tagħna, sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġejta s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Fik aħna ngħixu u nitħarku, fik aħna ta' kuljum inħossu fuqna it-tieba tiegħek. U sa minn issa waqt li għadna f'dan il-ġisem inti tajtna ran ta' ħajja ta' dejjem, għaliex aħna għandna l-ewwel frott tal-Ispirtu li bih intqajjimt il-Ġesu mill-imwiet, li bih nittamaw li nibqgħu ingawdu għal dejjem il-ġid li ksibna bil-misteru tal-Eid. Għalhekk irrodulek ħajr u flimkien mal-anġli nxandru l-kobor tiegħek waqt li bil-għajeda ntennulek u ngħidu għaddejs, għaddejs, għaddejs. Wasanna fil-għola tas-smawiet, mbirek minn ġej fisem il-mulej. Għaddejs tas-sew int mulej, inti lajn ta' dusija. Għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu li meta kien ser jirnata biex mirajħi bati, ħajl ħobs, radlek il-ħajr, birek qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu
il-koll minn dan, x'dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla għal-kalċi, reġarat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu għal, ħudu wixorbu minnu l-koll, x'dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha, għal-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan tifkira tiegħek. Dan huwa l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajr għax oġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ kontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha tagħna. Illum b'mod partikolari nitolbu għar-Roħ Michael Mejla li għalih qegħdin nofru din il-qudiesa. Nitolbuk mulej biex iddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u mal Marija, mar-raġel ta' San Ġusepp, mal-Apostli u l-qadisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew bil-qalb nitolbu t-talba li għallimna Ġesu, it-talba tal-missierna u ngħidu flimkien missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek ukoll fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la daħalniex fit-tiġrid, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħinina tiegħek il-paċi fi żmienna biex ikunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħek la tħarix leħtijietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek għati jaslimu l-għaqda li intrit fija, li tgħix s-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu il-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla, ħaruf talla, it-neħid nubiet tad-dinja. Ħaruf talla, it-neħid nubiet tad-dinja, għatina l-paċi.
Dan huwa l-ħaruf talla. Dan hu dak li jneħħid nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur ta' Jesu Krist. Nisu li nżid għallu bija maħajja tibejjen. Amen. Dem ta' Kristus.
Nirringrazzjaw il-Ġesu li jinsab fil-qalb tagħna u nitolbuh jagħtina id-don li nkunu kapaċi nażlu għal-ġid tagħna, nażlu għal-familji tagħna, għal-uliedna. Kunu kapaċi nindunaw meta l-ħażin jiġi ppreżentat lilna blibsa li hu tajjeb. U Ġesu tina l-grazzja l-kuraġġ li dejjem nażlu lilek u nażlu l-aħjar għal-ħajja tagħna. Glorja lill-Missier lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Arbinna mulej bis-sakrament tas-sema li hu t-tifkira għal dejjem tal-passjoni ta' ibnek. Għamel li dan id-don li huwa tawulna bimħabba bla qis kun jiswa s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Għandna xi avviżi ħaġukom li kull minnu f'saħħtu sabiex illum 30 ta' Lulju jmur jagħti d-demm li huwa tant bżonjuż bejn it-8 u s-sija ta' wara nofsinhar fil-berġa tax-Xewkija. Tinsux tieħdu magħkom il-karta tal-identità u fakrukom ukoll nhar it-2 u 30 ta' Lulju ġifieri għada tibda l-kwindiċina tal-Assunta tal-Festa ta' Santa Marija. Tistgħu takkwistaw il-ktejb bit-talb tal-kwindiċina mis-Santwarju ta' Pinu. Ma nfakkarkom ukoll biex tkunu ġenerużi mas-sisters. Dawn jagħmlu ħafna ġid mal-foqra ta' nagħtu li nistgħu il-bambini jagħtina wkoll dak li għandna bżonn aħna. Il-mulej magħkom. Berikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nawguralkom il-ġurnata tal-ħadd it-tajjeb.